Il-lejla l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ser jerġa' jiltaqa' biex ikompli jiddiskuti l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar it-trasport pubbliku u da wara talba li saret mid-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono biex din il-mozzjoni tiġi diskussa fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Il-laqgħa li saret il-ħamis li għadda baqgħet ma waslet għall-ebda konklużjoni biex imbagħad l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kellu jaġġorna għal-lejla. Sa dan it-tant hemm problemi kbar fis-sistema ta' trasport pubbliku minkejja n-nies u l-flus il ntefqu fuq sistema ġdida ta' trasport. Fil-Parlament il-Ministru Ostingat qal li Transport Malta ilha mit-3 ta' Lulju li għadda timmonitorja s-servizz ta' trasport pubbliku bilha li timbotta lill-operatur jikseb livell ta' servizz kif mitlub mill-kuntratt. Ostingat qal li l-monitorjar tar-rotot involva fih riżorsi umani ta' madwar 1600 siegħa fil-ġimgħa bejn Lulju u Awwissu u madwar 800 siegħa fil-ġimgħa minn Settembru l biex isir immonitorjar u nfurzar. Il-Ministru Ostingat kien qed iwieġeb fil-Parlament mistoqsija parlamentari tad-Deputat Laburista Charles Boħaġar. Il-bordijiet tal-appelli fil-MEPA diġà jinsabu 9 xhur lura fil-każijiet. Dan juri biċ-ċar kemm ir-riforma tal-MEPA għadha ma laħqitx l-aspettattiva taċ-ċittadin Malti minkejja l-ftaħir kollu. Min interpellanza parlamentari li ressaq il-kellim Laburista l-Ippjanar Rodrigaldes, ir-riżulta li sallum il-bord tal-appell għad għandu madwar 70 każ pendenti li ilhom fih danu aktar minn sentejn. Fis-qarja l-kellim Laburista qal li riforma fil-bordijiet tal-appell mhix qed tingħata l-attenzjoni meħtieġa mill-Partit Nazzjonalista. Rodrigaldes qal li daw il-problemi qed iseħħu taħt l-amministrazzjoni diretta tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi li huwa il-Ministru responsabbli mill-MEPA. Il-bilanċ tal-mejta wara t-terremot qawwi fit-Turkija issa qabeż il-200, bilanċ li jista' jkompli jikber wara dan it-terremot li laqat ix-xlokk tal-pajjiż viċin il-fruntiera mal-Iran. Ħaddiema ta' salvataġġ matul il-lejl komplew bil-ħidma tagħhom fit-tentattiv li jsalvaw aktar nies li għadhom maqbuda. Dan hekk kif it-terremot li tkeel aktar minn 7 gradi fuq l-iskala Richter ered binjiet sħaħ il-ħalla mijiet ta' nies maqbuda taħtu. Il-ħidma ta' salvataġġ tinfixkla meqtuħ ta' dawl wara li kawża tat-terremot għaġtu xi cables ta' dawl f'diversi bliet. Dan ma kienx l-ewwel terremot qawwi li laqat lit-Turkija wara li fl-1999 żewġ terremoti kienu ħallew mal-20,000 persuna mejta. Għal-kumplament tal-jum ta' tnejn it-temp se jkompli sabiħ bisħapol jiżdied mal-jum li jsir imsaħħab u bix-xita fil-għaxija u bil-lejl. Viżibilità tajba ssir moderata fix-xita, riħ ħafif mill-vant kultant ħafif għal moderat, baħar ħafif imbagħad ftit li xejn. Temperaturi l-ogħla 23 grad, l-inqas 18, tal-baħar 22 grad Celsius. Indiċi UV ta' 4.